Bieħu, morning after pill. Il-morning after pill. Din hija il-morning after pill. 5 snin ilu ġiet introdotta f'pajjiżna, iżda għadha suġġett ta' diskussjoni u xettiċiżmu għal-bosta. Żorna 5 spiżeriji. Irnexxielna nakkwistaw il-morning after pill minn spiżerija waħda biss. Bieħu, morning after pill. Faċċata tal-bronza prova. Bieħu, morning after pill, please. M'għandix il-fradigu fil-każ. All right. Bieħu, morning after pill, please. Bieħu, morning after pill, please. No. No? Thank you. Thank you. Ħafna drabi qabel ibijaw il-morning after pill, spiżjara jisaqsu xi mistoqsijiet. L-ispiżjara li nexxielna nixtru minna saqsitna speċifikament meta sar l-att sesswali. Żorna dawn l-ispiżeriji matul il-jum tas-sibt fejn bosta spiżeriji ikunu miftuħin mingħajr problemi. Iżda tul dawn l-aħħar snin bosta nisa iwrew sens ta' diżappunt meta pruvaw jakkwistaw il-morning after pill fil-jum tal-ħadd fejn l-ammont ta' spiżeriji miftuħin ikun ħafna aktar limitat. Huma diversi raġunijiet għala spiżerija tirrifjuta li tbieħ mediċina bħal din. Fosthom hemm dik imsejħa bħala conscientious objection li tfisser oġġezzjoni minħabba raġunijiet ta' kuxjenza. Għal dan il-għan tkellimna ma' tabiba li tispeċjalizza fuq saħħet il-mara li fi ftit kliem xejnet għal kollox id-dubju dwar jekk il-morning after pill hijiex abortiva. Le, mhijiex abortiva. Tipprevjeni l-ovulation il-morning after pill. Fis-suq hawn żewġ tipi ta' morning after pill u spiżjar ibieħlek l-aktar waħda adattata għalik skont meta ħadd sehem fl-att sesswali. Hija mediċina li suppost available over the counter without a prescription. Ovvjament tkun tara li hija adattata għal dak li jkun, però importanti li dawn l-affarijiet nagħmluhom available għal-nisa, għal-koppji. Fil-waqt li saħqet fuq l-importanza li din il-mediċina tinbieħ fis-suq, wisset ukoll li din għandha tittieħed b'responsabilta kbira.